Wara 18-il sena, il-Malta Co Lotteries se terġa' tibda ġġib l-isem ta' National Lottery. Dan wara li l-kumpanija pubblika li hija sussidjarja tal-Easy Group żvelat l-immaġini korporattiva ġdida tagħha. F'attività fil-fost tal-imdina il-kumpanija ħabbret il-pjanijiet tagħha sabiex tniedi din il-Lotterija Nazzjonali u li fuq kollox tirrappreżenta tassew lil Maltin u r-rabta tradizzjonali tagħhom mal-lob tal-Lotterija Nazzjonali. L-attività kienet indirizzata mill-kap kummerċjali tal-Easy Group Franco De Gabriele li ddeskriva l-proċess li wassal għall-loti tal-konċezzjoni nazzjonali biex titħaddem il-Lotterija Nazzjonali ta' Malta. U tkellem dwar għaliex il-kumpanija li tipprovdi servizz lil mijiet eluf ta' Maltin kull ġimgħa ħasset li għandha tagħmel dan il-proċess ta' ristrutturar. Bħala kumpanija, l-ewwel kumpanija Maltija wara l-privatizzazzjoni tal-Lotterija Nazzjonali aħna ridna illi nerġgħu nagħtu lura anki lis-suq il-brand li verament ħaqqu. U aħna derinna li l-ewwel ħaġa li ridna nagħmlu qabel kollox hija li nippożizzjonjaw lilna nfusna again bħala National Lottery. Il-proċess ta' immodernizzar tal-kumpanija mhux se jkun wieħed estetiku biss, iżda fil-ġimgħat li ġejjin mistenni jsir investiment fit-teknoloġija bilan li l-kumpanija tipprovdi l-prodotti tagħha b'aktar faċilità. Ħafna mill-prodotti ħajbqgħu l-istess, però ħanamlu tibdil anke fil-prodotti biex in-nies ikun jistgħu jilagħbu il-prodotti tagħhom iktar faċilità, ħan introduċu prodotti kompletament ġodda u ħan impruvjaw ftit mill-prodotti illi hemm ukoll. Waqt din l-attività intwerit produzzjoni audiovisiva li turi l-iżvilupp storiku tal-Lotterija ta' Malta. Il-filmat juri simbolikament tradizzjonijiet tal-Maltin fejn jidħol il-lob tal-Lotterija Nazzjonali u l-kontribut strateġiku tal-Lotterija lejn is-soċjetà tagħna.